Iż-żjara tal-Prim Ministru Ġappuniż ftit tal-ilu hija konferma ta' kemm ir-reputazzjoni ta' Malta qed tissaħħaħ madwar id-dinja kollha. Għal dan Anthony Micallef, imprenditur u chairman tal-Kumitat tan-Negozju bejn Malta u l-Ġappun fih dan il-Kamra Maltija tal-Kummerċ. Fisser kif ir-relazzjonijiet li qed jissaħħu ma' dan il-pajjiż ġgant huma konferma tal-għaqal u l-viżjoni li ħadd dan il-Gvern. Ifhimni, il-viżjoni tal-Gvern hija li dejjem ikkattaru jkabbar il-business. Dik hija wkoll waħda linja importanti li ġo Malta l-ekonomija hija kbira u anki hemm l-iżvilupp li l-vision tal-futur hija dak. Micallef tkellem ukoll dwar il-ħsibijiet ta' Joseph Muscat u l-Partit Laburista u qal li jemmen li f'dawn il-proġetti wkoll jista' jissieħeb il-privat b'mod partikolari dak Ġappuniż, il-pajjiż fejn it-teknoloġija hija avvanzata ferm. Qed jinstemaw ħafna wkoll ovvjament proġetti li l-Gvern lest u pjanat li jagħmel fit-toroq f'kull settur bażikament. U bekk bit-teknoloġija Ġappuniża li bażikament hija perfetta, ittajmjata, kollox kif suppost, da jista' jinnexxi. Micallef ikkummenta kif ħafna mis-suċċess li kiseb pajjiżna fl-aħħar snin kisbu għax xolhom. Orderi dejjem irid ikollok dik il-vision. Kif dejjem qed nippjanaw hawnhekk u qed naraw il-vision ta' għada għax jien ukoll nemmen il-viżjoni tibdija bħolma li tixtieq tagħmel imma trid taħdem ħafna liha. Trid taħdem illum u tipprepara wkoll l-għada. Għax inti ma tagħmilx hekk u toqgħod taħseb biss fl-antik u forsi ma tantx għamilt xogħolok kif suppost, allura ma tistax ikollok viżjoni li tkun tajba għall-futur.